Fil-każ ta' Edward Cicluna hemm żewġ kwistjonijiet serji, ir-reputazzjoni u l-interess nazzjonali. Fuq dawn iż-żewġ punti ffoka l-editorjal tat Times of Malta li insista l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali għandu jwarrab immedjatament sabiex anke hu stess jevita aktar umiljazzjoni. Dwar id-daqqa fuq reputazzjoni tkellem ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fl-istess ġimgħa li fiha l-qorti iddikjarat li Cicluna għandu jgħaddi ġuri brabta mad-dil tal-isptarijiet. Edward Cicluna, il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali li jaħseb illi ir-reputazzjoni ta' pajjiżna jista' jkasbara u jniżżilha u l-Prim Ministru illi poġġieħu stess 3 snin ilu m'għandux is-saħħa illi inaħħih li jordinalu li jitlaq minn Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Intant fl-istess editorjal it-Times fakret kif Malta għada fil-proċess illi ssewi ħsara kbira li saret mill-grey listing dan apparti illi il-gvern ta' qabela għadu taħt il-lenti fuq livell internazzjonali għal raġunijiet il-ħżiena, inkluż minħabba l-miljuni li tajr il-gvern laburista fuq id-dil ta' Vitals u Stewart. Din is-saga issa spiċċat anke quddiem is-Senat Amerikan bil-kap eżekuttiv ta' Stewart ġie ordnat jidher quddiem il-Kumitat Parlamentari tas-Saħħa. Fil-fatt iċ-chairperson ta' dan il-kumitat, is-Senatur Bernie Sanders, se investiga kif Stewart baqgħet tixxaħħaħ fis-servizzi lejn il-pazjent meta l-kap eżekuttiv Ralph Della Torre daħħal sommon kbar ta' flus u waqt li Stewart kienet qed tagħlaq sptar wara l-ieħor, Della Torre xtara jott ta' $40 miljun, dajsa tas-sajt li tiswa $15 miljun kif ukoll żewġ jets. Bis-Senatur Bernie Sanders jiddeskrivi dan kollu bħala rejba tal-bliħ.